Malcolm li mhuwiex ismu propja, illum bih is-saħħa, jitrenja ġim kważi kuljum u din is-sena temm nofs maratona. Iżda ma kienx dejjem hekk, kien hemm żmien fejn spiċċa f'qiegħ ta' ċella, waħdu u abbandonat minn familtu mis-soċjetà. Kien inħakem mid-droga u kellu jħallas il-prezz fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Kontini diversi snin li nikkumbatti u niġġieled il-vizzju ta' droga li spiċċajt kelli żewġ businesses tlifthom u tlift id-dar ukoll jiena li fl-aħħar spiċċajt ġewwa l-faċilità korrettiva ta' Kordin. Weħilt sentenza naqa' mhux ħażin u hemmhekk kont kważi mhux kważi tlift kollox jiena. Waħdu mingħajr familtu żewġ titfal li jħobb daqsdaw lajnieh mingħajr flus u mingħajr ħbieb u fi stat ta' disperazzjoni laqa l-għajnuna tal-professjonisti mill-Fondazzjoni Midla mad-Dawl. Emozzjonat għalli tawh l-fiduċja biex jerġa' jsib lilu nnifsu u jemmen fil-ħiliet tiegħu. Niġġogja, nitrenja u mbagħad wara ċertu xhur bdejna nagħmlu community work ukoll biex aħna nagħtu xi ħaġa lura lis-soċjetà u mbagħad bdejt naħdem. Bis-saħħa tal-intervent għal illum dawwar ħajtu. Jiltaqa' mal-familja u tfal kull nhar ta' Ħadd, jaħdem regolarment. Waqt konferenza biex tfakkar il-30 anniversarju mit-twaqqif ta' Midla mad-Dawl, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni George Busuttil qal li l-għaqda twaffqet minn grupp ta' priġunieri stess, wara li fl-1992 kienu rvellaw u kisru kull ma sabu. Wara dan l-irvel beda jinħass il-bżonn l-affarijiet inbidlu u bdew jiddaħlu sistemi ġodda bil-kambjament jagħmlilhom kuraġġ biex iweldu l-għaqda sabiex itejbu l-qagħda tagħhom u ta' familthom. F'dan iż-żmien Patri Mark Montebello li jinsab fuq xogħol missjonarju fil-Peru kien strumentali biex jgħinhom wofra wkoll il-faċilitajiet ta' dar it-tama. Charlene Kalleja li hija responsabbli mill-operat ta' Midla mad-Dawl qalet li l-għajnuna lil priġunieru rabathom tinkludi terapija, psikoterapija individwali u speċjalizzata, tarif edukattiv ta' trobbija lil ġenituri u terapija fi gruppi u hija mibnija fuq l-imħabba. Il-Ministru tas-Sigurtà u l-Intern Byron Camilleri u l-Ministru tal-Ġustizzja Soċjali u Solidarjetà Michael Falzon faħru x-xogħol li twettaq l-għaqda, enfasizzaw kif kulħadd jistoqlu li jingħata ċans li tejjeb ħajtu anki l-priġunieri, mod partikolari jekk ikun hemm irrieda onesta li jirriformaw ħajjithom.